L-isqarrija tal-UHM Voice of the Workers wara l-budget kienet ċara. Bħalissa hawn ħafna pagi baxxi tant li l-familji mhux ikollhom kwalità ta' ħajja diċenti. Minkejja dan, il-Ministru Michael Vanson stqarr li l-Union tista' tgħid illi trid filwaqt illi stedinhom jistaqsu lill-pensjonanti. Hemm 120,000 oħra illi mhumiex f'riskju ta' faqar imma illi mhux qed jgħaddu tant illi għandhom bżonn din l-għajnuna addizzjonali. X'inhuma l-kummenti tiegħek dwar dan? Ovvjament li UHM għandha dritt li tajt dak li triti, dik hija d-demokrazija vera. Jekk għadajd li xi tajt għall-kumment tal-UHM jiena insaqsi jew l-aħjar li qed isaqsi l dawk il-100,000 pensjonant. News staqsal il-Ministru Falzon dwar il-frodi tal-isptarijiet fejn wera biċ-ċar illi m'għandux idea ta' x'servizzi taw bi preċiż Vital Steward. Kemm hija ċifra tafa inti kemm hija ċifra li verament Vital Steward iridu jagħtu lura l-poplu? L-ewwel nett irridu naraw x'servizzi ngħata lura tajjeb, jiġifieri l-Oppożizzjoni qed tgħid li daw ħadu xi 400 miljun euro ta' xejn, mhuwiex il-każ. Dan fil-waqt illi b'mod mill-aktar surreali faħħar l-investiment li għamel il-Gvern tal-Labor fil-qasam tas-saħħa. Iżda meta faċċat bir-realtà tal-iżdingari li tħalla fih l-isptar Salluqa, meta suppost kellu jsir investiment qawwi, Falzon sostna li jrid iħares il-qudiem. Ovvjament ma nistax ma nsemmix l-investiment qawwi fis-settur ta' saħħa li semma l-bieraħ il-Ministru tal-Finanzi. Mbagħad għandek li tajjeb illi ngħidu wkoll illi ma semmix l-Isptar Salluqa pereżempju, sa l-Isptar Salluqa taħseb illi huwa investiment li jagħmel dan il-Gvern fis-sens taf kulħadd il-filmati. Ara, jew nħarsu lura u nixdu realtajiet jew ħanimxu l-qudiem. Bħalissa il-kundizzjonijiet fl-isptarijiet għall-istaff u l-pazjenti qed ikunu deskritti bħala prekarji partikolarment fl-Isptar Mater Dei. Iżda għal darb'oħra Michael Falzon tenna illi s-servizz tas-saħħa f'pajjiżna huwa tajjeb ħafna. Is-servizz tas-saħħa baqa' dejjem għaddej u dejjem ingħata servizz tajjeb ħafna. Ebda apoloġija, ebda umiltà, ebda responsabilità politika. L-unika ħaġa ċerta wara sentenza tal-Qorti tal-Appell hija li l-Gvern Laburista kien f'kollużjoni ma' Vital Steward f'ħadma illi l-poplu ħallas għaliha minn butu 400 miljun euro, mijiet ta' miljuni ta' euro illi jidher illi mhux ġej lura.